It-tema tal-immigrazzjoni hija inkluża fid-diskussjonijiet bejn il-fazzjonijiet differenti fil-Libja. Ikkonferma dan il-mibgħut speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Bernardino Leon fittra mibgħuta lill-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli. L-ittra ntbagħtet wara li l-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli kitbet lil Leon u talbitu jinkludi l-immigrazzjoni fit-taħdidiet. L-ittra ta' Dalli kisbet l-appoġġ ta' 65 membru parlamentari Ewropew. Leon żied jgħid li fit-taħdidiet enfasizza kemm il-darba fuq ir-responsabbiltà li għandhom l-istituzzjonijiet Libjani u politiċi fil-Libja, anke biex jitnaqsu l-imwiet fil-fruntieri Libjani. Leon temm jgħid li se jagħmel dak kollu possibbli biex il-Libja tindirizza l-problema ta' traffikar tal-bledmin u l-immigrazzjoni b'rispett sħiħ lejn il-liġi internazzjonali. Il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli laqgħet din l-aħbar stqarret li tittama li dawn id-diskussjonijiet iħallu riżultati għaliex is-sitwazzjoni tinstabilità fil-Libja qiegħda tiżdied. Dan billi tingħata attenzjoni meħtieġa għal dak li qed jiġri fil-Mediterran u fil-Libja.